Il-gvern wasal fiftejm ma l università Queen Mary ta' Londra biex tinfetax skola medika f'Malta fuq il-model ta' Barts and the London School of Medicine and Dentistry. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa fri Farrugia waqt il-konsultazzjoni pubblika gvern li jisma l-erba' filgħaxija. Frisposta l waħda mill-mistoqsijiet il-Ministru Farrugia qal li sissa ġie firmat Memorandum of Understanding u dettali qed jiġi diskussi. Sosna li l-iskola medika se ġib tħul ġdid lejn pajjiżna, kif ukoll se tipprovdi tal-im tal ola kwalità. U għarringrazzja l-Ministru tal-Edukazzjoni għassem tijaw biex ġiffirmat dan il-memorandum ta' ftejn. Tkallimu kol dwar kif 70% tal-personi li jmorru l-emerġenza f'mater ma jkunu xraw tabib qabel, meta numru minnom ikunu jistaw jgħdew mit tabib taħħom jew fċentru ta' s-saxħa. għal bħala parti mill impenn biex jittaffa l-pis minn fuq mater se jkunem investiment ta' 1.200.000 u sabiex elf euro, magnet biex jinxtraw tal x li għandhom jitpoġġew fċentru ta' tas saxħa tal-ħalġdit u l-Furjana bekkinis tkun tista tin edhek faċilment u viċin ta' dara. Il-ministru tkellem u kod war l-isptar tawdex li sejkun etizur il-ħamis biex uffiċjalment jinaugura ċentru tal onkologija li diġa bada jaqd il-bżonijiet tal-pazjenti jawċin. Madhul il-laqa ta' konsultazzjoni bit-tema viċin jakt għajmu diversi punti dwar il-settur tas s bl-interventi ta' dawk prezenti. Din il-konsultazzjoni publika seħħet f dirett ma' l-isptar tawdex, dawk prezenti jemmek seta' u jikommentaw u